Għaddejjin ġmielhom l-aħħar preparamenti fl-imqabba biex il-ħadd issir il-maratona ġbir ta' fondi tal-Partit Laburista bħala parti mill-kampanja elettorali Int Malta, il-ħolma tiegħek il-proġett tagħna għall-elezzjoni ġenerali ta' 30 ta' Mejju. Maratona ġbir ta' fondi li se tħares lejn il-kisbiet ta' pajjiżna fl-aħħar snin u l-futur, anke permezz tal-implementazzjoni tal-manifest elettorali Int Malta, ġala darba l-Partit Laburista jingħata l-fiduċja mill-poplu. Matul il-jum tal-ħadd propju fl-4 ta' wara nofsinhar, il-Partit Laburista se jtella mass meeting fi triq il-konvoj ta' Santa Marija, ippreżentat minn Clint Bajada u Joe Tanti. Bil-qofol jintlaħaq bid-diskors tant mistenni tal-Prim Ministru u mexxej Laburista Robert Abela. Intant jakkumpanja l-mass meeting se jkun hemm baskejt mill-fera żgħażagħ Laburisti u spettaklu minn qatt ta' DJs rinomati fosthom Miggy u Koroma. Wara d-diskors ikun hemm after party bis-sem ta' DJ Zrinz. Dwar dan One News tkellem mal-kap eżekuttiv tal-Partit Laburista Leonid McKay fejn ta' elenku ta' x'involvu l-aħħar preparamenti u wkoll għadda l-appell tiegħu biex wieħed jagħti d-donazzjoni tiegħu lill-Partit Laburista kif ukoll jinġabar fl-imqabba jagħti s-sapport tiegħu lill-Prim Ministru Robert Abela. Partit Laburista l-investa ħafna u ħafna fil-kampanja, fil-messaġġ, fil-kulħadd, The Journal, is-social media, kif ukoll l-istazzjonijiet wan fej imbidlu kompletament trasformaw ruhom fi programm sħiħ televiżiv ta' aħbarijiet u ġveri kurrenti. U allura l-appuntament ta' għada kemm għal maratona ġbir ta' fondi kif ukoll il-mass meeting nagħmlu appell biex in-nies jingħaqdu magħna minn nofsinhar il qudiem għall maratona u mill-4 nofs il qudiem għall mass meeting.